Ġie ffirmat ftehim li jimmarka pass importanti fl-impenn nazzjonali lejn edukazzjoni inklusiva u l-benesseri tal-atleti tas Special Olympics Malta. Dan permezz ta' ftehim bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni u l-istess Special Olympics Malta. Kif imħabbar fil-baġit għal din is-sena l-Gvern alloka €1 miljun lil Special Olympics Malta biex tissaħħaħ il-kapaċità tal-organizzazzjoni li tespandi t-taħriġ sportiv strutturat, l-inizjattivi ta' screening tas-saħħa u s-servizzi ta' appoġġ għall-familji. B'hekk dan se jikkontribwixxi aktar għal soċjetà aktar inklusiva biex l-atleti b'diżabilità intellettwali jirnexxu b'mod sħiħ. Il-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lidja Bela, spjegat li permezz ta' dan il-ftehim l-organizzazzjoni se tospita l-akbar avveniment tal-awm għal persuni b'diżabilità intellettwali li qatt ġie organizzat lokalment b'atleti minn 36 pajjiż li se jiġu fostna. Din hija turija ċara ta' kemm il-Gvern Malti jagħti opportunità lil kulħadd. Kulħadd għandu valur fis-soċjetà u għalhekk nemmnu illi b'din l-allokazzjoni se nkunu qegħdin nagħtu aktar possibilità biex l-atleti tagħna jkomplu jiksbu aktar suċċess. Il-Ministru responsabbli Clifton Grima qal kif din l-għajnuna finanzjarja testendi anke biex dawn l-atleti jipparteċipaw fil-logħob internazzjonali tal-Olimpjadi Speċjali u fi training camps barra minn xtutna għal taħriġ. Permezz ta' dak li ġie ffirmat illum hemm aktar għarfien, hemm commitment ċar ħafna anke minna tal-Gvern li jkomplu nagħtu dawn l-għodda, dawn l-inizjattivi varji li permezz tagħhom nistgħu dejjem nilħqu aktar tfal. Preżenti għaċ-ċerimonja tal-iffirmar kien hemm ukoll id-Direttriċi Nazzjonali ta' Special Olympics Malta, Anna Kallejja, u s-Segretarju Permanenti tal-Ministeru Matthew Vella.